Wara sena mill-aktar impenjattiva b'aktar minn 400 attività kulturali bis-sem tal-uf kbar ta' Maltin u turisti, spettaklu kbir bis-sem tal-grupp mużikali tribali se jala s-separju tal-Belt Valletta bħala l-Belt Kapitali Ewropea tal-Kultura. L-ispettaklu li se jittella s-sibt 15 ta' Diċembru jagħmel parti miċ-ċelebrazzjonijiet tal-aħħar festa, jiġifieri l-eluq uffiċjali tal-Valletta 2018. Id-detalji dwar din l-attività nataw f'konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministru għall-Kultura Wim Bonnici li stqar li dan l-aħħar avveniment se joffri festa ta' kultura fil-kapitali bi spettaklu minn talent lokali fosthom The Brass House Unit u l-artist Ozilino. U għażiet jgħid li dakinhar se jinfetaħ għall-pubbliku wkoll il-Mużew Nazzjonali tal-Arti l-Ġdid magħruf bħala l-Muża. Aħna b'mod partikolari nixtiequ nistiednu n-nies jiġu l-Muża, il-Mużew Nazzjonali tal-Arti li ħajkun miftuħ b'xejn mill-10 ta' filgħodu sa tard bil-lejl fejn ħanagħmlu open day b'differenza. Mhux se tkun open day bħal tas-soltu, imma ħadkun open day b'differenza fejn il-familji verament se jieħdu pjaċir. Fost attivitajiet oħra li l-poplu ser jesperjenza hemm l-installazzjoni interattiva mifruxa mal-Belt kollha li se tfakkar punti ewlenin mill-programm kulturali tal-Vallett 2018. Il-Ministru Bonnici sostna li wieħed mill-għanijiet tal-Vallett 2018 kien il-promozzjoni tat-talent Malti. In-nies apprezzaw ħafna talent lokali u dik kienet l-iktar ħaġa li nixtieq li n-nies jibqgħu jiftakru kemm għandna talent f'pajjiżna, kemm il-kultura hija sabiħa u kemm għandna verament biex inkunu b'burin. Is-Segretarju Parlamentari Deodato Battista saħaq li kull bidu għandu tmiem, però dan mhux ser ikun it-tmiem tal-Belt Valletta u għażiet jgħid li dan l-avveniment reġa' taħajja lill-Belt Kapitali. B'dawn l-attivitajiet kemm kulturali u bil-bidliet infrastrutturali rġejna qajjimniha u rġejna jaġbniha denja ta' Belt Kapitali. Il-ċermen tal-Vallettejtin Jason Mikallef qal li permezz ta' dan il-programm kulturali gawdew eluf ta' nies, inkluż familji, anzjani u persuni b'diżabilità. Is-Sur Mikallef żied jgħid li dan mhux biss se jkun l-eluq ta' din is-sena speċjali, iżda se jkun ukoll il-bidu ta' sena oħra ta' ħidma sabiex il-Belt Valletta tkompli dikber floqsma kulturali, ekonomiċi u soċjali.